Il ħari liturġiku għad-disa ta' settembru 2018. Ħari għad-23 ħadd matul is-sena B. L-ewwel ħari. Ħari mill-ktieb tal-profeta Eżajja. Kapitlu 35, versi 4 sa 7. Għajdu lil dawk qalbhom minn beżza. Għamlu l-ħila, la tibiżawx. Għaraw, Alla ta'kom ġej jitħallas. Illa stalla wasal. U stess ġej biex jisalvakom. Imbagħad jinfetħu għajnejn l-omja. Jinfetħu idnejn it-torox. Imbagħad it-sop jaqbeż bħalla ż-żiela. U l-ilsien l-imbifma jinħall bil-ferħ. Iva jgelgel l-ma fid-deżert u l-widin fix-xari. L-art maħruqa tinbidel fadira u l-art nixfa fejjun ta' il-maġiri. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Salm 145, versi 7, 8 sa 9, 9 u 10. Najdu flimkien, faħħar ruħti għaj l-mulej. Il-mulej żom kelmtu għal dejjem. Jagħmel ħaq lill-maħqurin. U jagħti l-ħobż lill-imġewħin. Il-mulej jeħles lill-imjasrin. Ngħidu flimkien, faħħar ruħ tiegħi lill-mulej. Il-mulej jiftaħ għajnejn l-omja. Il-mulej jerfa' lill-milwijin. Il-mulej iħobb lill-ġusti. Il-mulej ħares lill-barrani. Najdu flimkien, faħħar ruħ tiegħi il-mulej. U li jżom lill-iltiem u lill-armla. Imma l-ħżiena ħabbat ilhom triqathom. Il-mulej saltan għal dejjem. Alla tiegħek, Sion, minn nisel għal nisel. Najdu flimkien, faħħar ruħ tiegħi il-mulej. It-tieni qari. Qari mill-Ittra ta' San Ġagwa Apostlu. Kapitlu 2, versi 1-5. Ħuti, tħaltux il-fidi f'Ġesu Kristu, il-mulej tagħna tal-glorja, mal-ħarsin lejlu ċuħ. Għax jekk fil-laqgħa tagħkom jidħol xi ħadd biċrieket tad-deheb subaħ u bilbies ilellex, imbagħad jidħol xi ħadd ieħor f'qir li jibes imċerċer u intom idduru ma' dak bl-ilbis il-ellex u tajdulu intoqot komdu bil-qeda. Waqt li l-fqir tajdulu intoqot bil-wifqa. Jewqot bil-qeda fuq l-imrifes ta' riġlejja. Ma jidrilkomx li tkunu qegħdin tagħmlu għażla bejniethom. U hekk issiru mħalfin għar-rieqa. Isimgħu, ħuti eżis. Mhux alla kien li jagħżel lill-fuqra għad-dinja biex jistanaw fil-fidi u jsiru werieta tas-saltna li hu wieħed lil dawk li jħobbuh il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. Kapitlu 7, versi 31 sa 37. F'dak iż-żmien Ġesu telaq mill-inħawi tal-belt ta' Tir. Għadda minn Sidon lejn il-Baħar tal-Galilija fl-inħawi ta' Dekapoli. U ġibulu wieħed trux u mbikkem. U talbuh qiegħed ideħħ fuqu. Ġesu ħarġu għalih waħdu minn qalb in-nies. Daħħal subaħ fin-neħ u meslu rsienu bir-riq tiegħu. Imbagħad refa' ħajnejh li s-sema. Tniet nejda u qallu efetaħ, jiġifieri nfetaħ. U minnu fih wudnih infetħu, l-irbit tar-sienu nħallu u qabad jitkellem sewwa. Ġesu wissihom biex ma jgħidu lil ħadd. Iżda aktar ma wissihom, aktar bdew ixandruh. U mimlijin bil-għaġeb bdew jgħidu, kollox għamel tajjeb. Jagħti smih lit-toroċ u l-kliem lil minn mikmin.
il-kelma tal-mulej. Tmiem, il-paċi ma'kom u grazzi tal-li qed issegwu l-liturġija magħna. Dawn ir-recordings sa nibdew nagħmluhom ta' kull ġimgħa. Jekk tixtieq issegwi, klikja subscribe u għafas notification. Grazzi.